Il-progress tal-pajjiż għandu jitkejjel mhux biss ekonomikament iżda wkoll skont it-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-bniedem għandu jkun fil-qalba ta' kull deċiżjoni politika. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela waqt attività Brunch and Discuss il-ħadd filgħodu dwar il-well-being u l-kwalità tal-ħajja. Dr. Qabela qalet li kull deċiżjoni u kull miżura għandhom ikunu mirati biex jtejbu l-ħajja tan-nies u jagħtu aktar sosten lil dawk li qed jaffaċċjaw sfidi u iħossuhom waħedhom. Sostniet li s-soċjetà tkun aktar b'saħħitha meta n-nies iħossuhom irrispettati, appoġġjati u stmati u meta jkollhom aktar ħin ta' kwalità mal-familji tagħhom. Mart il-Prim Ministru qalet li ekonomija b'saħħitha permettiet aktar investiment favur il-familji, l-edukazzjoni u s-saħħa mentali. Semmit ukoll il-kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Richmond biex programmi dwar is-saħħa mentali jiddaħlu fl-iskiel sekundarji madwar Malta u Għawdex, bilan li tfal u żgħażagħ jitalmu jarfu sfidi emozjonali u jfittxu l-għajnuna meta jkollhom bżonna. Fid-diskussjoni tqajjem il-punt tal-bżonn li l-well-being u anki terapija jiġu normalizzati aktar fis-soċjetà. Hawnhekk Dr. Qabela saħqet fuq l-importanza li kulħadd iħossu komdu jfittex l-għajnuna psikoloġika meta jkollu bżonna u semmit il-proposta tal-Partit Laburista biex jitħejja l-indiċi tal-well-being li kejjel il-progress tal-pajjiż skont il-benessire tan-nies. Feluq l-attività Dr. Lidja Qabela qalet li s-saħħa mentali u l-ansjetajiet għandhom jiġu indirizzati minn etajiet żgħar, inkluż fl-iskejjel. F'dan il-kuntest semmiet l-inizjattivi ġodda fil-manifest dwar żieda fil-maternity leave, il-paternity leave u magħhom il-parental leave biex il-ġenituri jkollhom aktar ħin mal-familji tagħhom. Dr. Qabela sostniet li Malta għandha tibqa' dar li tagħti tama, rispett u opportunitajiet lil kulħadd u appellat biex il-progress tal-pajjiż jibqa' ffukat fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies.